Pubblikament sissa il-Prim Ministru Robert Tabela ma lissa nebda kelma brabta mar-rekki ta' frodi mill-benefiċċji soċjali li kien żvelat fl-aħħar jiem u dan huwa ta' tħassib. Sosna dan il-Partit Nazzjonalista kif ġie żvelati li l-eks-deputat tal-Labor Silvio Grixti illi rriżenja lura fl-2021 qed jisemma bħala l-persuna li għal snin sħaħ ta' lil mijiet ta' persuni il-faċilità li jirċievu benefiċċji soċjali li ma kinux intitolati għalihom b'mod fraudolenti u kriminali. Qed jiġi rrapportat fil-medja lokali li hemm ministri preżenti li rreferew lil dawn il-persuni għand Grixti fosthom il-Ministru Owen Bonnici li ċad kategorikament kif ukoll il-Customer Care ta' Kastilja u uffiċjali fih dan ministeri oħrajn. Filwaqt li fistqarrija permezz ta' email l-Uffiċċju tal-Prim Ministru ċaħad dawn l-allegazzjonijiet li qed jiġi rrapportat illi jagħmluhom persuni f'ammissjoni mal-Pulizija, Net News staqsa li l-uħut mill-membri tal-kabinet ta' Bela u ex-kollegi ta' Grixti dwar dan l-iskandlu ta' serq minn flus il-poplu. Kemm il-Ministru tal-Housing Rodrick Galdes kif ukoll il-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri ċaħdu li kellhom għarfien dwar dak li kien qed jiġri. U meta saqsejniehom jekk kellmux l-uffiċjali fil-Ministeru rispettiv tagħhom la darbet jiġi allegati li hemm persuni involuti minn ministeri varji, Galdes ma weġibx. Għamilt riċerka tiegħek forsi jekk hemm xi uffiċjali jew xi persuni fih dan il-Ministeru tiegħek jekk għamlux riferiment għal Silvio Grixti? Assolutament. Assolutament le ġifieri ma ċċekkjajtx jew assolutament le ċċekkjajt? Min-naħa tiegħi m'għandix inżid iktar ma dak. Il-Prim Ministru kellimkom? Ma' din il-konferenza tal-aħbarijiet. Saqsejniehom ukoll jekk kellimhomx Robert Tabela wara l-aħħar skandlu fost lista twila li qed jiġi allegat li hemm involuti direttament persuni fil-kabinett u minn Kastilja bil-Ministru Silvio Xkembri għajdinna li ma kellmux, kif ukoll li la darba dawn għadhom biss allegazzjonijiet ħadd m'għandu jerfa' responsabilità politika fil-waqt li ippreċiża jgħid illi hu li l-ħaddiema tiegħu ma kellimhomx. M'għandix għalfejn niċċekkja x'għandi fiduċja sħiħa kemm fil-ħaddiema kif ukoll fis-sħabi li dak li nagħmlu aħna nagħmlu ħalġiet tal-poplu Malti wawċi u kull min ikollu bżonn għajnuna ġenwina nkunu qed intuwilu. U l-Prim Ministru kellimkom għax hemm allegazzjonijiet ukoll li anke ministri preżenti qed jissemmew mhux noqgħod insemmihom biżemmu. Nerġa' ngħidlek, inti titkellem fuq allegazzjonijiet. L-ewwel nett anke li kieku ikolli diskussjoni mal-Prim Ministru mhux ħanġi nitkellem magħkom dak li jitqal miegħi u l-Prim Ministru jibqa' bejnietna. Però m'għandux għalfejn ikellimni għaliex m'hemmx dawk l-allegazzjoni. U temmen illi xi ħadd għandu jerfa' responsabilità politika? Nerġa' ngħidlek, f'dan il-pajjiż nitkellmu ħafna fuq ir-rule of law. Sewwa intom qed titkellmu s'issa allegazzjonijiet. Min-naħa l-oħra, il-Ministru Galdes meta saqsejnieh jekk kellmux il-Prim Ministru jew min għandu jerfa' responsabilità politika u għabatna ant il-Pulizija iżda bl-aktar mod skomdu ħarab milli wieġeb għal aktar minn darba. Il-Prim Ministru kellimkom Ministru. Hemm allegati hemm xhieda li anke ċertu ministri preżenti allegatament. Jiena Francesco, jekk din l-istorja li għaddejja tliet ijiem, x'jekk trid neħdok issant il-pulizija, jekk għandek x'informazzjoni li m'għandix. Ara, ilek tliet ijiem. L-allegazzjoni trilu ħafna. Jekk trid nieħdok għand il-pulizija jien, jekk għandek x'informazzjoni hemm l-awtoritajiet qed jagħmlu xogħolhom. Imma xejn ma jżomm. Allegatament hemm ministri li qed jissemmew ta' qed jiġi rapportat mhux irrapportajt. Jien mhux il-medja tgħid ħafna affarijiet. Xemm jien jekk għandek informazzjoni mur għand il-pulizija. Ma temmen li x'għadd għandu jerfa' responsabilità politika. Mur għand il-pulizija inti. Ministru ma taħseb li x'għadd għandu jerfa' responsabilità politika. Ġew iġibtek mur għand il-pulizija. Qed jistaqsik fuq ir-responsabilità politika. Qed jgħaddi l-ħin jekk trid iwaslek jien mur għand il-pulizija. Ġifieri mhux tista' tweġib. Francesco Catania, Net News.